Priorità nies mhux karozzi. Dan kien il-messaġġ li waslu tnejn filgħodu 3 organizzazzjonijiet, il-Moviment Graffiti, Friends of the Earth Malta u Laqda Rota permezz ta' żewġ banners li dendlu fil-Marsa u l-Imsida sabiex jiġbdu l-attenzjoni tal-pubbliku għan nuqqasijiet kbar fl-infrastruttura u trasport ta' pajjiżna. Dan il-messaġġ l-organizzazzjonijiet qegħdin jikkritikaw il-fatt li l-Gvern ta' biss priorità lil karozza privata minflok imbotta sistemi ta' trasport inklusivi, sostenibbli u siguri. Dan hekk kif matul is-sena li għaddiet kien hawn żieda ta' kważi 40 karozza kuljum, apparti n-numru allarmanti ta' inċidenti ta' traffiku. Fi stqarrija maħruġa mill-Moviment Graffiti intqal li dawn in-nuqqasijiet huma frott id-deċiżjonijiet ħżiena tal-awtoritajiet u qed iwasslu għal dipendenza assoluta fuq il-karozza privata, konġestjoni kontinwa ta' vetturi u tniġġis tal-arja. Dan kollu b'detriment għas-saħħa tan-nies u ħin twil li qed naħlu mwaħħlin fit-toroq. Is-sena li għaddiet kisret ir-rekords kollha b'26 persuna li mietu fit-toroq tagħna u mijiet oħra nispiċċaw bi ġrieħi gravi. Iċ-ċiklisti u n-nies jkunu mexxin fuq il-bankini huma l-iktar nies vulnerabbli f'toroq perikolużi u dawn l-istatistiċi ma jinkoraġġux it-tranzizzjoni volontarja lejn mezzi alternattivi ta' trasport. Dawn it-3 organizzazzjonijiet qegħdin jinsistu li jiġi rikonoxxut il-bżonn għall-infrastruttura ta' trasport alternattiv fejn il-membri kollha tal-komunità, inklusi tfal, iħossuhom konfidenti u siguri jmorru minn post tal-ieħor bil-mixi jew bir-rota u li t-trasport pubbliku ikun fil-ħin kif ukoll iservi l-bżonnijiet tal-komunità.